Il-viżjoni tal-gvern eko għawdex fl-ħani jimħadet zvolta differenti. E kif dak li il-gvern qed jara li għandu jisir f'għawdex biex il-gżira tinbidel f'waħda ekoloġika, issa sar proġett li fih qed jinvolvu rwihom ukoll it-tfal. Wara kollox dawk li huma tfal illum mhux biss kapaċi jaraw il-ħajja ta' madwarna minn lenti differenti, imma se jkunu huma li matul żożithom u iktar il-qudiem meta jikbru iridu jkomplu jippromuovu din il-viżjoni u jagħmluha tagħhom. Fil-fatt anke l-istess proposti li ġew pubblikati mill-gvern fil-budget li għadda brabta mal-inizjattivi li se jkun qed jieħu b'mod immedjat biex tibda titwettaq din il-viżjoni kienu jirriflettu wkoll ħsibijiet ta' tfal waqt sessjonijiet ta' konsultazzjoni apposta li saru għalihom. Dawn l-istess ħsibijiet issa imżewqa b'mod li jagħmlu sens anke fuq l-għajnejn huma fil-qofol ta' wirja li qed issir bħalissa fil-Ministeru għal-Għawdex. Wirja b'differenza li bidlet għal kollox din is-sala. Fl-istess jum li ġiet inawgurata din il-wirja ingħata il-ħajja wkoll karattru bl-isem ta' Kikku. Il-maskot il-ġdid ta' tfal Awċin li se jkunu il-vuċi tagħhom biex iwassal il-ħsibijiet tagħhom f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' Eko Għawdex u Għawdex b'mod ġenerali. Kikku jidher li mill-ewwel intlaqa' tajjeb miż-żgħar li magħhom mexa fit-toroq tal-Belt Victoria għall-inħawi ta' Pjazza San Franġisk fejn hemm il-bini tal-Ministeru għall-Għawdex. Kikku kien preżenti wkoll għall-ftuħ tal-wirja li minn barra l-messaġġi ta' tfal kif kienu esprimewhom fl-aħħar xhur u minn barra messaġġi oħra li kitbu huma stess fl-aħħar jiem tinkludi wkoll numru ta' attivitajiet li qed isiru biex joħolqu iktar kuxjenza dwar l-ambjent. Jispikkaw fost l-oħrajn il-ħolqien ta' xogħlijiet artistiċi bl-użu ta' materjal riċiklat u anke rota li jitilgħu fuqha t-tfal u meta jaqtfu jiġġeneraw l-enerġija. It-tfal kienu protagonisti wkoll billi waslu l-messaġġ tagħhom ta' kif jixtiequ li jaraw lil Għawdex fis-snin li ġejjin espress mhux biss fid-diskors li għamlet waħda minnhom Elvira Buttigieġ minn Għajn Sielem imma wkoll f'kummenti li taw il-newsroom. Jien nistennejt xi ġobni u xi dejjaqni. Eko Għawdex tfisser naħdmu għal Għawdex aħjar. Nġibu ħafna aktar pjanti biex nkun nistgħu nbidlu l-arja minn arja ħażina ġibuha tajba. Nisseparaw l-iskart, nittu d-dawn meta ma jkollux bżonnu. Inħawli iktar pjanti fil-irħula u nagħmlu iktar compost bins. Suġġerimenti li resqu it-tfal jinkludu wkoll ix-xewqa tagħhom li jibqgħu igawdu sbuħija naturali tal-gżira, il-ħdura fil-kampanja, il-widien u l-ġimil tal-baħar. Huma fissru li huma jaqblu mal-idea ta' Eko Għawdex u jridu iktar indafa fit-toroq, fil-kampanja u fil-bajjiet. Ridu wkoll iktar spazju fejn jiġru u jilagħbu. Dan kollu huma wasluh lill-Ministru għall-Għawdex Giovanna De Bono waqt il-ftuħ tal-wirja u anke lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi li żar l-istess attività fit-tmiem il-ġimgħa. It-twettieq tal-Viżjoni Eko Għawdex hi wegħda elettorali li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Wara perjodu ta' konsultazzjoni estensiv bdew jitwettqu uħud 80 inizjattiva nniżla f'dokumenti pubblikat fl-aħħar ta' Ottubru li għadda u li jistgħu jitwettqu fis-snin immedjati. Inizjattivi huma bosta u jvarjaw skont setturi differenti, mhux biss l-ambjent e kif Eko Għawdex i-viżjoni li tolqot kull aspett tal-ħajja f'Għawdex.
fost l-inizjattivi li diġa twett u emmet nedija ta' numru ta' skemi uħut minnom li ħarġu anke fl-ħarjem brabta ma' restawr ta' irdieden tar-rieħ, il-promozzjoni ta' iktar arti f'żoni pubbliċi u skemi oħra għall-kunsilli lokali u għall-qdiet mhux governattivi biex iwettqu proġetti ta' ġid għall-komunità u għall-iżvilupp sostenibbli f'Għawdex. It-tfal ukoll kellhom inizjattivi indirizzati direttament lejhom fosthom pakkett ta' riżorsi għall-għalliema li tfassal apposta. U li ħoloq lezzjonijiet li fihom jiġu malma anke s-suġġetti tradizzjonali bħal Malti, l-Ingliż u l-Matematika f'kuntest lokali u ambjentali. Tfasslu wkoll kalendarji b'messaġġi marbuta mal-ħarsien tas-saħħa u l-ambjent filwaqt li fl-iskejjel kollha t'għawdex sar programm ta' attivitajiet fiżiċi li issa qed jerġa' jiġi ripetut biex jippromwovi stil ta' ħajja iktar b'saħħitha.